Mil-bidu ta' Marzu li għadda kien hemm żieda ta' 3346 impjieg full-time u żieda ta' madwar 3200 impjieg part-time. Din l-istatistika maħruġa mill-Korporazzjoni għax-xogħol u t-Taħriġ tikkonferma li l-istrateġija tal-Gvern għal ħolqien tax-xogħol qed tħalli l-frott tagħha hekk kif komplew jiżdiedu l-impjiegi. Din l-istatistika tingħaqad ma' riżultati pożittivi oħra li juru kif fit-tieni kwart ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 3.6% fl-impjiegi li hija l-akbar żieda fl-impjiegi mis-sena 2000. Fil-budget li fassal dan il-Gvern għas-sena d-dieħla hemm numru ta' miżuri li jinċentivaw il-ħolqien ta' aktar impjiegi ta' kwalità għal persuni ta' kull età. U li jindikalna l-bżonn li dejjem nkunu iktar proattivi fil-ħolqien tax-xogħol, speċjalment għal dak kategoriji ta' ħaddiema li qegħdin ifittxu dejjem illi joħru ruhom ħalli jsibu impjiegi. Fost il-miżuri li jgħinu fil-ħolqien tal-impjiegi hemm is-servizz ta' childcare bla ħlas għal kulħadd u miżuri li jiffrankaw it-taxxa lin-nisa li joħorġu jaħdmu, il-garanzija għaż-żgħażagħ, l-inċentivi għall-impjiegi ta' persuni akbar fl-età u x-xogħol fawdex għall-lawċin. Kien hemm interessanti wkoll. Kienet iż-żieda kienet l-aktar fis-settur tan-nisa, jiġifieri l-postijiet tan-nisa żdiedu ħafna iżjed milli jżidu l-postijiet tal-irġiel li pressuppoku torbot ukoll mal-miżuri li ttieħdu fil-budget biex jistimula ħafna aktar nisa joħorġu fis-suq tax-xogħol. Sallum pajjiżna għandu r-raba l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea kollha u l-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li din ir-rata se tibqa' tonqos. Sa dan it-tant il-Partit Laburista fil-Gvern fi stqarrija qal li jinsab kommess li jkompli jaħdem bl-istrateġija li beda jimplementa sa mill-bidu tal-leġislatura sabiex jinħolqu aktar impjiegi ta' sodisfazzjon.